It-tlieta wara nofsinhar fl-aħħar seduta parlamentari għal din is-sena, il-Parlament Malti għadda l-budget. Il-vot tal-budget għadda bis-saħħa tal-Gvern bl-oppożizzjoni votat kontra l-budget infisser mill-imsieħba soċjali bħala wieħed soċjali u ambjentali. Fil-Parlament il-budget għadda b'36 vot favur u 27 vot kontra. Wara l-approvazzjoni tal-budget il-Prim Ministru Robert Abela esprima s-sodisfazzjon tiegħu fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook. Saħaq li dan il-budget huwa pjan ekonomiku li huwa approvat minn entitajiet internazzjonali bħalma il-Kummissjoni Ewropea. Intant fost oħrajn meta l-Parlament kien fi stadju ta' kumitat ta' provista, il-kap tal-Oppożizzjoni qam jgħid li se jivvota anki kontra l-vot għall-estimi tal-Ministeru għas-Saħħa. Hawn qam iwieġbu d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li fisser il-vot tal-Oppożizzjoni bħala wieħed vot kontra li jkollna iżjed infermiera u tobba u mediċini. Kap tal-Oppożizzjoni llum qiegħed jitlobna biex nivvutaw kontra l-vot tas-saħħa għas-sena li ġejja. Qatt ma kien hawn dikjarazzjoni daqshekk irresponsabbli ġodin il-Kamra il-kamili membru jien għal dawn l-aħħar. Il-budget li ressa il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana s-sena d-dieħla fih diversi miżuri li jgħinu l-familji, dawk vulnerabbli u anke b'inċentivi favur l-użu ta' enerġija nadifa u xiri ta' vetturi hybrid u elettriċi li jniġsu inqas. Fil-budget fost oħrajn ingħatat żieda oħra lil pensjonanti li l-istudenti fl-istipendju se titnaqqas it-taxxa fuq xogħol part-time u fuq l-overtime. Miżura oħra importanti tal-budget hija li ċ-ċekk ta' refużjoni tat-taxxa issa se jitla l-140 euro. Fuq il-budget il-Gvern kien qal li bih irid juri li din Malta li rridu għal uliedna. Filwaqt li l-Oppożizzjoni kritikat il-miżuri u Bernard Grech fisser dak imsemmi bħala ħela u tberbiq.